Issa li tressqu l-akkużi mill-aktar serji quddiem il-qorti tagħna qed intennu wkoll u dan b'mod ċar u inekwivoku li Chris Fearn għandu immedjatament jirriżenja. Dan iddikjaraħ il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-erba' wassal appell b'saħħtu sabiex il-Ministru Chris Fearn, il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Scicluna, kif ukoll is-Segretarju Permanenti Ronald Mizzi jirreżenjaw mill-karigi tagħhom dan wara li ħarġu akkużi serji brabta mal-iskandlu tal-isptarijiet u s-serqa ta' miljuni kbar minn flus il-poplu. Bernard Grech insista li jekk dawn ma jirreżenjawx qabela għandu jkeċċihom mill-kariga tagħhom dan għaliex kull sija li jonqos milli jieħu azzjoni ifisser li qed ikompli jmur kontra Malta. Bernard Grech stqar ukoll li Robert Abela għandu jirtira minnu fih in-nomina ta' Chris Fearn għal Kummissarju Ewropew. Prim Ministru, inti għandek obbligu li jekk dawn ma jirriżenjawx immedjatament, inti tkeċċihom b'mod immedjat. Kull sija, kull ġurnata li inti tibqa' tonqos milli tagħmel dan, ifisser li inti qed tibqa' kontra Malta. Li inti qed tibqa' tagħżel l-interessi tiegħek, tagħżel li salva int għaskapitu li tinżel Malta u tniżżel lill-poplu Malti u mawċi miegħek. Matul il-konferenza Bernard Grech fakkar fid-deċiżjoni tal-qorti is-sena li għaddiet fejn għal darba darbtejn il-Partit Nazzjonalista ingħata raġun dwar il-Vitals dan fil-waqt li ħareġ biċ-ċar li għall-Partit Laburista il-poplu mhuwiex priorità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll li 48 sija wara littra li kiteb lill-Avukat Ġenerali biex tippubblika l-inkjesta Vitals, Victoria Buttigieg beqgħet ma tat ebda tweġiba. 48 sija wara li ktibt l-Avukat Ġenerali nitloba biex tippubblika l-inkjesta maġisterjali li ilha issa fidejn il-Prim Ministru Robert Abela u persuni oħrajn għal diversi jiem għadni mingħajr tweġiba. Qiegħed nerġa' intenni l-appell tiegħi biex din l-inkjesta tiġi pubblikata mill-aktar fis. Bernard Grech qal li sakemm l-inkjesta ma tkunx ippubblikata se jkun hawn deficit demokratiku fil-pajjiż għaliex Robert Abela qed juża din l-informazzjoni biex jattakka s-sistema tal-ġustizzja.